Il-5 skejjel ġodda li se jinbnew fil-5 snin li ġejjin se jitħabbru fil-budget li jmiss. Dan ħabbru l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt il-programm Ergo fuq One il-ħamis fil-għaxija. Il-Ministru Bartolo qal li l-ħsieb tal-Gvern huwa li jkun hemm skejjel iżgħar u qal li l-ħsieb wara din is-sistema huwa li studenti fl-ewwel u t-tieni sena tal-iskola sekondarja ma jkunux fl-istess blokka ma' dawk ta' età ikbar minnhom. Din hija riflessa fil-politika tal-Gvern li din is-sena nida wkoll l-iskola medja. Il-Ministru Bartolo tkellem dwar ir-riforma li se tibda fl-iskola ta' Pembroke fejn se titnieda wkoll is-sistema tal-Coed u li l-istudenti tal-Form 1 u Form 2 se jkunu fi blok differenti minn dawk tal-Form 3, Form 4 u Form 5. Is-sistema ta' bniet u subien flimkien biss, imma anke tal-iskola medja. Tal-iskola medja ta' jiġifieri l-Form 1s u l-Form 2s ikunu flimkien minħabba l-importanza ta' skejjel iżgħar, skejjel umani. Intant il-Ministru Bartolo tkellem ukoll dwar il-programm ta' manutenzjoni ta' 15 miljun euro li beda dan is-sajf u saħaq fuq l-importanza li l-iskejjel ikollhom ambjent li jilqak. Li jkun hemm ambjent li jilqak, jiġifieri ma tistax tistenna li tmur f'post fejn inti suppost dana se jistimulak, fejn inti suppost se tieħu gost titgħallem u jkun post dingat u mitluq. Allura l-isfida tagħna hi li bdejna minn dan is-sajf irdu nkomplu fis-sjuf li ġejjin biex kemm jista' jkun nirranġaw dan l-iskejjel u nagħmlu l-faċilitajiet meħtieġa. Meta mistoqsi dwar l-uniformijiet, il-Ministru Bartolo għamel referenza għall-idea tajba ħafna li Children's Allowance jingħataw ftit qabel iż-żmien sabiex il-ġenituri jużaw dawn il-flus għax-xiri ta' uniformijiet. Għalhekk kienet idea tajba ħafna li ħarġet biha l-inizjattiva li ħadet il-Ministru Mario Luis Colejro Preca li ġie avanzat il-ħlas ta' Children's Allowance għax dak jgħin lill-familji biex jistgħu jilqgħu għal dawn l-ispejjeż f'salt li trid tagħmel. Semma kif dawn ir-riformi qed isiru biex l-edukazzjoni sservi mhux biss ta' preparazzjoni għax-xogħol iżda fuq kollox bħala tħejjija għall-ħajja.